L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Kelli bżonn post tal-akkomodazzjoni soċjali għax imrad bil-kanċer. Kelli nitlaq mix-xogħol tiegħi u ma flaħx aktar inħallas il-kirjiet. Ek stqarret mara mbikma li tela tixet mill-Partit Nazzjonalista f'kawża li nfetħet mis-Segretarju Ġenerali tal-PN, Michael Piccinino, fejn kien rappreżentant mill-avukati tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina u Joseph Grech. Il-Partit Laburista permezz tal-President tal-Partit Laburista Ramona Attard, ippreżentata mill-Avukat Pawlu Lija, talab biex jintervjeni f'dawn il-proċeduri li fihom il-PN qed jitlob biex mal-100 persuna ma tivvutax is-siġġiewi wara li l-indirizz tagħhom ġie fuq post ta' akkomodazzjoni soċjali fis-siġġiewi stess. Il-qorti semet ix-xhieda ta' 3 nisa li deru ferm emozzjonati li kellhom jitilgħu il-qorti jispjegaw iċ-ċirkustanzi personali tagħhom li wasluhom biex ibidlu l-indirizz tagħhom għal post ta' akkomodazzjoni fis-siġġiewi. Mara oħra li deret emozzjonata ferm kif ma setax tifhem għala tinsab il-qorti, spjegat li om waħedha qed trabbi tarbija u kellha bżonn tibda tgħix f'dan il-post għax fil-post tal-ġenituri tagħha ma kellix biżżejjed spazju. Mara oħra wkoll qalet li kienet tgħix mat-tfal tagħha għand il-ġenituri u wkoll kienet għaddiet minn diffikultajiet kbar minħabba nuqqas ta' spazju. Quddiem dawn l-esperjenzi personali ta' tbatija tela jiexet il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Julian Borch li wara filmat li ġibet hu stess meta qabad u daħal bla permess fl-appartamenti biex juri li dawn għadhom bla amara. Julian Borch kien wieħed mill-aktar nies voċiferi minn dejjem kontra li tinbena akkomodazzjoni soċjali fis-siġġiewi, tant li kien wieħed minn dawk li għamlu appell biex jippruvaw waqfu l-permess tal-awtorità tal-ippjanar li ma' appell kien ġie miċħud. Fil-proċeduri xetu ukoll Patrick Balzan li hu magħruf dwar kemm qrib esponenti tal-Partit Nazzjonalista u li wkoll daħal mingħajr permess f'dawn l-appartamenti. Meta Balzan kien mistoqsi jekk għandux qraba hu stess li għandhom l-indirizz f'dan il-post ta' akkomodazzjoni soċjali u wieġeb li ma jafx. Il-kawżi se jkomplu jinstemaw il-ġimgħa d-dieħla quddiem maġistrati differenti fejn il-Partit Laburista qed jitlob biex ikun parti minn dawn il-kawżi ħalli jkun jista' jiddefendi dritt ta' residenti tal-akkomodazzjoni soċjali li jivvutaw fl-indirizz li għandhom. Sa dan it-tant il-kawża tal-ġimgħa kienet differita għal nhar id-9 ta' Mejju biex issir deċiżjoni fuq jekk il-Partit Laburista jistax jintervjeni f'dawn il-kawżi.